Il-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li l-Gvern laħaq ftehim mal-privat sabiex il-koppji li għaddejjin bl-IVF u qegħdin fuq il-waiting list tal-Isptar Mater Dei se jibdew jirċievu s-servizz tal-IVF bla ħlas f'isptarijiet privati. Fil-Gargur il-Prim Ministru qal li b'din il-miżura b'investiment ta' 6 miljun euro li hija approvata wkoll mill-Kabinett, il-Gvern se jħaffef il-proċess għal koppji li jixtiequ jsiru ġenituri. Hawnhekk il-Prim Ministru qal din il-miżura diġà segwi weda oħra illi qed titwetta illi l-Gvern qed jagħti rifużjoni tal-mediċini lil koppji illi jażlu li jagħmlu l-IVF fil-privat. Il-Prim Ministru qal li 2013 hawn twildu 600 tarbija bil-bidli li saru fil-liġijiet tal-IVF. Dwar il-qasam tax-xogħol il-Prim Ministru rifera l-miżura illi l-ħaddiema tal-kuntrattur fil-privat jibdew jitħallsu daqs il-ħaddiema illi jaħdmu direttament fil-post tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li din miżura tidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar 2025. Fisser din miżura bħala turija tal-kredenzjal li għandu l-Gvern fil-ġustizzja soċjali biftehim man-negozju u ħadd titjib il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema fil-privat. Fuq il-lokalità tal-Gargur il-Prim Ministru qal li fiż-żona magħrufa bħala Taxwiki ħajsir park sportiv għal ġid tal-komunità. Hawnhekk kellem dwar il-proġetti ambjentali u tenna li l-Gvern qed ibiddel artijiet pubbliċi fi spazji miftuħa għal familji minflok jingħataw għall-iżvilupp. Fakkar illi għal kontra tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista għandu manifest elettorali għal kull lokalità. Dwar l-istabilità fil-prezzi tal-enerġija, il-Prim Ministru tenna illi il-Gvern se jibqa' jżommhom stabbli minn kienet issir pressjoni mill-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru argumenta li din il-miżura kienet kruċjali għat tkabbir ekonomiku tal-pajjiż u qal li il-Partit Nazzjonalista jemmen biss fil-politika tal-awsterità. Il-Prim Ministru qal li għalhekk il-vot f'Ġunju illi ġej huwa importanti sabiex l-istabilità fil-prezzi tal-enerġija tibqa' fis-seħħ għal ġid tal-poplu.